Rigward social services, inti bħalma taf dawna meta jibdew jaħdmu jieħdu nofs il-bonus mill-kumpanija u nofs mill-social service. Li d-dejjaqni jena li rrit noqgħod kull darba every 4 months noqgħod nitlob nil-kara bil-karità, nagħmel l-application, jiena nħoss li l-improvement li hawn fil-lum fis-servizzi għandhom fid-data tagħhom it-tfal anki li tisi għandhom kollox kif suppost li jafu dwarhom, ma nħoss li aħna ġenituri għandna noqogħdu isna tal-laba. Dan l-ilment sar fis-sessjoni ta' gvern li jisma' mal-Prim Ministru. Ir-realtà hi li kull 3 xhur persuni b'diżabilità, pensjonanti u romol li jaħdmu part-time kien ikollhom imorru d-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali jagħtu rendikont tas-sigħat li jkunu ħadmu u kemm ingħata bonus. Dan biex id-Dipartiment ikun jista' joħroġ il-kumplament tal-bonus pro rata. Il-Ministru għas-Sigurtà Soċjali Michael Farrugia għalli dan il-proċess issa se jinqata' kif dawn il-persuni se jintalbu jresqu d-dikjarazzjoni mingħand min ħaddimhom darba f'sena biss. B'din il-bidla dawn il-persuni li jaħdmu part-time issa se jkun qed jinformaw id-Dipartiment darba sakemm jkun hemm bidla fin-numru ta' sigħat, id-Dipartiment se jkun qed jaħdem id-differenza li għandu jagħti u in real time dakinhar stess suppost jieħdu l-bonus, il-gvern jibgħat id-differenza apparti il-ħlas tal-parti tal-bonus minnaħa tal-employer. Konsegwenza ta' hekk ikun assigurat li l-bonus jitħallas fil-ħin. Fuq kollox Michael Farrugia tkellem dwar kif dan kien riżultat ieħor li wera s-suċċess ta' gvern li jisma' fejn l-ilment li sar minnu fih bdiet ħidma biex ikun indirizzat. Il-Ministru Farrugia fakkar f'numru ta' miżuri oħra ta' simplifikazzjoni li ttieħdu fost oħrajn it-talbiet tal-benefiċċji mhux kontributorji qed jibdew isiru online kif ukoll l-istess dipartiment għandu direttur responsabbli li jara li jkun hemm simplifikazzjoni. Semma kif fi żmien li ġej se jitnedew żewġ apps, waħda li qed issir b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità li turi li huma l-postijiet pubbliċi li joffru aċċess għal persuni b'diżabilità u app oħra li tagħti informazzjoni dwar il-benefiċċji li wieħed hu intitolat għalihom.